Il-talent Malti ikompli jispikka, anke barra minn xtutna. Fil-fatt, fid-29 ta' Settembru, kompożizzjoni tal-kompożitur Malti Ruben Paċ se tindaq f'kunċert fil-Music Verein fi Vienna. Il-kompożizzjoni ta' Paċ se tkun premjer dinjija u se tindaq mill-kitarrista Johanna Beisteiner. Bl-isem Imdina Sweet, il-kompożizzjoni għall-kitarra tirrifletti il-misteru u l-ġawra tal-kapitali l-antika, l-isqaqien u t-toroq dojoq tagħha u ż-żmien li għaddit minnu. Xogħol li involva ħafna riċerka. Sezzjoni partikolari minnhom fejn tirrifletti dak li ġara fl-1426 meta l-Imdina ġiet assedjata mit-Turok, ma kenniex il-kavallieri dak iż-żmien. Kienu l-Maltin li rreżistew u rebħu wkoll. Il-kompożizzjoni fiha 7 biċċiet qosra, btul totali ta' 15-il minuta. Magħha se jindaqqu kompożizzjonijiet oħrajn, l-African Sketches ta' Charles Camilleri li kien l-ewwel għallim ta' paċ fil-kompożizzjoni u żewġ biċċiet ta' kompożituri Awstrijaċi. Is-Sur Paċ spjeganna li l-Music Verein, is-sala fejn se tindaq il-kompożizzjoni tiegħu, hi waħda prestiġjuża ferm, fost l-aktar rinomati fl-Ewropa. Il-fatt li l-kompożizzjoni tiegħi ħad indaq f'din is-sala huwa prestiġjuż ħafna ma xekk wieħed ikollu jqabbal mal-futbol pereżempju, kieku kont plejer Malti ħa nilgħab Wembley Stadium ngħidu aħna. Dr. Paċ spjega kif dan il-kunċert se jittella grazzi għall Ministeru tal-Affarijiet Barranin, partikolarment il-Cultural Diplomacy Fund. Proġett li sejnu jwassal il-mużika tiegħu u l-kultura Maltija lil mixtutna fejn ikun hemm skambju ta' mużika, kulturi u ideat. Intant għajnieh diġà qed iħarsu l-qudiem lejn il-ġejjieni, lejn l-opra Belt il-Bniedem u iktar. Ħas-sena d-dieħla nixtieq li ntella kunċert ikbar possibilment jew l-Awstrija jew il-Ġermanja li jkun ibbażat fuq l-istess idea, fuq l-istess linja li nużaw il-mużika biex nlaqgħu n-nies minn pajjiżi differenti flimkien biex noħolqu networking.